Liema stil ta' ikel l-aktar illi ħajjejni nitlef ix-xaħam u jkolli forma figura sabiħa u saħħa tajba. Nisimgħu b'ħafna teoriji bħal pereżempju hemm stili ta' ikel magħrufin bħala keto fejn telimina l-carbohydrates kompletament. Jissemmew stili oħrajn illi l-carbohydrates ikunu baxxi dik li jgħidu low carb diet. Hemm stili oħrajn illi jgħidulhom no fat diet. Jiġifieri inti ma tikol xejn illi fih xaħmijiet. Però waqt li dawn jistgħu jaħdmu anke f'qasir żmien u anke hemm min jissapporti għat-tul ta' żmien, l-iktar dieta jekk nistgħu nsejħula hekk illi għat-tielet sena konsekutiva ġiet ivvutata bħala l-iktar dieta sostenibbli u l-aktar dieta ideali anke minħabba saħħa u dera hija fortunatament għalina l-Maltin il-Mediterranean diet, jiġifieri stil ta' ikel, jiġifieri gruppi ta' ikel illi nsibu aħna fil-Mediterran fosthom f'Malta. Insemmu ftit eżempji. Laħam abjad, laħam aħmar ikkontrollat, ħut, żejt ta' żebbuġa, żejt tal-pjanti, patata, lews, ġews u ikel ieħor illi nsibu fil-Mediterran. Għalfejn ġiet ivvutata hekk għat-tielet sena konsekuttiva. Minħabba li apparti li hija tajba għas-saħħa, naturalment diment il-porzjonijiet bħas-soltu jkunu kontrollati ta' mhux ħanagħmel xi borma patata u ngħid dik xi Mediterranja hija tajba għax mhijiex tajba la għal żaqqek u laqqas hija tajba għal saħħtek in ġenerali, però jekk ngħidu li jkollok bilanċ inti ta' ikel illi ġej minn familji differenti. Li huma dawn il-familji? Hemm tliet familji. Hemm il-familja tal-proteini, ħanerġgħu nsemmuhom. Pereżempju xi ftit laħam abjad jew laħam aħmar u ħut biex inġib eżempji bażiċi. Hemm il-familja tal-karboidrati, xi ftit ross, xi ftit aġin, xi ftit patata u sa ċertu punt anke porzjon żgħir ħafna ta' ħobs. Insemmu l-familja mbagħad tal-xaħmijiet illi ħafna jaħsbu illi jekk ħadd ikol xaħmijiet ħażid ix-xaħam. Il-verità hija l-bot minn hekk huwa ħafna xaħam illi ħajżidlek ix-xaħam ta' ġismek, imma xaħmijiet tajbin f'porzjon kontrollat bħal ngħidu aħna żejt ta' żebbuġa, avokado, nitkellmu fuq żejt tal-pjanti pereżempju, dawk huma importanti u tajbin, anke l-isfar tal-bajt. Kien hemm mentalità fil-passat illi biex ma jaqbdekx il-kolesterol ma tistax inti taffordja illi tiekol isfar tal-bajt. Ir-realtà hija differenti minn hekk. Tkellem ma' nutritionist kwalifikata u tagħmilek pjanta ikel illi huwa sostenibbli għat-tul ta' żmien. Tinsix l-exercise, għax l-exercise ħajaħdem id fit ma' dak il-pjanta ikel li inti qed timxi miegħu.